Il-Parlament madwar id-dinja qed jesperjenza żmien fejn il-kooperazzjoni u l-kollaborazzjoni huma essenzjali. L-ebda pajjiż ma jista' jgħix f'bozza u din hija partikolarment rilevanti għal pajjiżi li huma żgħar. Hekk sostna l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia waqt il-ftuħ ta' 17 il-Konferenza tal-Presidenti tal-Parlament tal-Istati Membri żgħar fl-Ewropa. Il-konferenza li fiha qed jieħdu sehem rappreżentanti mill-Andorra, Ċipru, Liechtenstein, il-Lussemburgu, Monaco, il-Montenegro u anka San Marino qed issir f'dawn il-jumejn. Il-parteċipanti qed jiddiskutu diversi temi li huma rilevanti għall-istati żgħar li huma membri fl-Unjoni Ewropea, fosthom it-tibdil fil-klima, kif ukoll ir-rwol tal-istati membri żgħar fil-kuntest ta' multilateralizmu kif ukoll l-immigrazzjoni. L-Speaker ta' pajjiżna ċċenaw wkoll l-fatt li pajjiżi differenti madwar id-dinja wara l-pandemija tal-Covid irrealizzaw l-importanza li jaħdmu flimkien u mhux b'mod individwali. Din il-konferenza li qed tiġi organizzata mill-Parlament ta' Malta u li qed issir fil-Parlament stess mistennija tkompli il-ġimgħa.